David Stellini ir-riżenja uffiċjalment minn deputat parlamentari f'isem il-Partit Nazzjonalista. Ir-riżenja tiegħu ġiet ippreżentata uffiċjalment lill-President tal-Kamra tar-Rappreżentanti Anġlu Farrugia fis-seduta tal-4 filgħodu. Anġlu Farrugia, Speaker Kamra tad-Deputati, permezz tal-littra qed nirriżenja minn deputat elett biex nirrappreżenta 13 il-distrett elettorali b'effett mill-1 ta' Mejju 2017. Stellini ħabbar ir-riżenja tiegħu f'intervista li kellu mal-editur maniġerjali tal-Malta Today Xavier Balzan it-tlieta filgħaxija. Ir-riżenja tiegħu waslet 3 ijiem biss wara li kkontesta mingħajr suċċess l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Fatt minix ħaneqpa' diġà informajt lill-Kap, Dr. Adrian Delia, u informajt ukoll il-President tal-Kamra Dr. Anġlu Farrugia. Stellini kien ġie elett fil-Parlament għall-ewwel darba f'elezzjoni każwali fuq 13 il-distrett wara li d-deputat Marta Sportelli ċediet is-siġġu tagħha fuq id-distrett ta' Għawdex wara li ġiet eletta minn żewġ distretti. Il-fatt li Stellini ġie elett f'elezzjoni każwali tfisser li l-għażla tad-deputat se taqa' f'idejn il-Partit Nazzjonalista u għalhekk se jkun hu li jagħżel min għandu jimla s-siġġu ta' Stellini. Il-ġimgħa li għaddiet, Stellini kritika lill-Europarlamentari Roberta Mezzola u David Casa tal-li l-aħħar 5 snin fil-Parlament Ewropew ħadmu u vvotaw kontra Malta. Huwa kien ġie kwotat jgħid li jekk jiġi elett fil-Parlament Ewropew ma kienx se jivvota kontra Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.